L-ewwel kolb ta' stat li seħħ fl-istorja politika tat-Turkija imur lura l-1960. Dak iż-żmien il-Prim Ministru u l-President kienu akkużati bit-tradiment. Il-Ġeneral tal-Armata Kemal Gursel ħaf idejh it-tmexxija tal-pajjiż u beda jiggverna bħala Prim Ministru u President tal-pajjiż. Iżda x'nifhmu b'kolb ta' stat? L-espert fil-qasam internazzjonali Elix Xiberas Trigona spjega kif dan il-metodu serva biex bosta kienu l-mexxejja li ħadu l-poter f'idejhom b'dan l-istil. Kolb ta' stat ifisser illi hemm grupp illi ħajjieħdu over il-grupp ta' qabel li kienu qegħdin fil-gvern. Issa jista' jkun grupp li qed jaqliba lil dittatur, jista' jkun grupp li ħajkun dittatur qed jaqliba lil xi ħadd li kien demokratiku. Jiġifieri ma tindikax kolb ta' stat min għandu raġun jew min m'għandux raġun, hija pjuttost aspett ta' possess. Fil-każ tat-Turkija, il-grupp militari irnexxielu jibblokka l-pontijiet u fi stqarrija qal li rid iwaqqaf kunsill ta' paċi. Li hu interessanti innota Trigona li ftit wara l-President Tork Erdogan mal-ewwel ħaf idejh it-tmun tal-pajjiż u dan billi juża l-arma tad-demokrazija li hu demokratikament elett. Erdogan jew donnu kellu diġà xi xamma illi din qiegħda tinħema. Għax irnexxielu joħroġ in-nies fil-pjazzett anki fuq il-bridges ishom ta' Tiananmen kienu qegħdin jieqfu quddiem tank, jiġifieri da jrid ikollok kuraġġ enormi għax inti tmur b'xejn f'idejk tieqaf bil-wieqfa quddiem tank ġej fuqek. Sinjali jew inti għandek tant fiduċja jew għandek iktar backing mill-soċjetà li ħarġet fuq it-toroq, jew inkella inti vera trid tissagrifika ruħek għad-demokrazija. L-intervent tal-armata fit-tmexxija tat-Turkija hi xi ħaġa komuni. L-istorja tal-pajjiż turi kif kien hemm bosta drabi fejn l-armata intervjenit fit-tmexxija. X'setet kienet ir-raġuni biex dan il-grupp militari jwettaq kolb ta' stat? Diffiċli biex wieħed jgħid għax jista' jkun ambizzjoni tal-militaristi, jista' jkun minħabba li l-militaristi, in-nies fil-militar, huma imnislin minn tradizzjoni ta' Kemal Ataturk. Kien hemm 4 kolpijiet ta' stat fis-60s, fis-70s, fl-80s, dejjem bil-militar, ovvjament, u dejjem biex jerġgħu jikkoreġu jgħidu huma, qed ngħid li jgħidu huma mhux għax qed naqbel magħhom, biex jikkoreġu l-eċċessi ta' min qiegħed fil-gvern anki demokratikament elett. Anke jekk il-kolb ta' stat falla dan ġab miegħu qatt ta' riperkussjonijiet li bla dubju jpoġġi ċertu inċertezza fuq il-futur tal-politika u l-istabilità tal-pajjiż. Xiberas Trigona qal li jissem żewġ xenarji. Iċ-ċans li jkun hemm kolb ta' stat ieħor mhux eskluż. Min-naħa l-oħra, Erdogan għandu iċ-ċans isaħħaħ iżjed il-pożizzjoni tiegħu u dan għax irnexxielu jeleb il-militar. Lilu saħħitu popolarment issa ħajkun jista' jgħaddi liġijiet oħra li ħajjisfrutta l-mument. Issa ġieħ mument favorevoli la rnexxielu jaqliba lill-golbisti, allura għandu rreħ fil-qala biex għandu daw xarej 3 xhur jista' kważi jagħmel li jrid għaliex għax l-oppożizzjoni issa ħajoqogħdu attenti ħafna biex ma jidrux illi huma wkoll tradituri għax diġà għallhom treason u għandu kull raġun li treason, imma se jekk xatt mill-oppożizzjoni jibda jidher qed jgħid xi ħaġa wisq kontra Erdogan, jgħidu anki inti bħal golpisti militari mela magħhom inti ċiri ħassaħħu issa internament u anki internazzjonalment.